L-impjant ta' Santantin fwit il-lajn ġi jiswa 6 miljon euro aktar mill-istmat. Il-park tal-familja li jinsab riptijaw ġi jiswa 600.000 euro aktar mill istmat Dawn il-fatti jirriżultaw minn rapport tal auditor Ġenerali li kien prezentat fil-Parlament it-tlieta fil-axija. Rapport dwar it tal-Waste fi żmien li responsabbli politikament kien hemm George Pulicino. Bek fil-waqt li l-ispiża fil-kas tal-park żdiedet bi 53% aktar mill istmat fil-kas tal n nnifsu żdiedet bi 23%. Il-rapport tal-Auditor Ġenerali jgħid kif hemm żewġ fatturi ewlenin li i waslu għal dan. Stimi ħżiena jew inkella tibdi kbir fl-iskop tal-proġett u disin tiegħu. Ir-rapport tal auditor Ġenerali jgħid kif minkejja l-iskużi tal waste dwar dwar għaliex seta ġara dan, varjazzjonijiet ta' dan il-livell mhumiex aċċettabbli. Kien hemm ukoll kuntratti fejn Wayserv Serve ma kisbitx l autorizzazzjoni meħtieġa. Intant il-rapport jitkellem u kol kif kontratti ntrebħu minn kumpaniji li ma kienux kvalifikaw għal-jom. U kienem u kol tal-offerti ambigwi. Jina ukoll li brabta ma proġett f'tal-kus, għawde xu kol se differenza bejn l-istima u l-prezza xari. Et jkun stmat li differenza tkun ta' madwar 23% xaħġa li tissarra f'mijiet mijiet ta' eluf ta' euro. Saret ukoll koll referenza lejn 15 il-appell li saru kontra Wayserf fil perjodu 2011-2012. Min dawn kienem 10 roġezzjonijiet li ntlaqaw bl-Auditor Ġenerali għajt li dini situazzjoni miex aċċettabli. Fl-ewel reazzjoni tija għal dan il-rapport il-Ministru tal-Ambjent, Leo Brinkat, għall li tħassib li l-Partit Laburista kellu fl-oppozizjoni issa kien konfermat mill-Auditur Ġenerali. Meta jkollok inti devjazzjoni fit-tenders ta' 40% tal-valur, meta jkollok tenders l ħadu għomnis li suppost ġew skwalifikati, tibda saqsi l-ekk nifsek, da' ma' jistax inkompetenza, ġifiri għal minn inkompetenza għanna fajt iktar seri Aħna nħossu li l-autoritajt għandhom jihdu l-passi kolla neċessari, xonna għamminieħ, nittamaw li minnaħal l ohra ma jkunx għamminieħ attakka l fl flokjajt mija kulpa, minna għati għaj ministru tal-ambient u responsabli mil wayserv sen kun għetni zgura bil-saxha kolla li daw li zbali laqqa siġu minna.